Il-ħin huwa nofsinhar u 17 il-minuta kif għadtilkom qabel ukoll inqatt magħna segretarju parlamentari għall-Agrikoltura sajtu drittijiet tal-annimali, l-Onorevoli Clint Camilleri nsab magħna bħal ser ikellimna rigward din il-kampanja jisma' Wines of Distinction. Normalment f'xi eżami tuk distinction. Tieħu pjaċir biha bdejt wilek. Pass. Mela, x'inhi din il-kampanja anke li anke ngħidejt Novembru li għadda l-kampanja Wines of Distinction u tispjega lna ftit x'inhi anke din l-istess kampanja. Ekko l-ewwel nett insellem l-issemmija kollha ta' One Radio u wara nofsinhar it-tajjeb. Kif qatt tajjeb inti f'Novembru li għadda s-segretarjat nieda l-kampanja Wines of Distinction. Wines of Distinction il-għaliex hawnhekk qegħdin nippromovu l-imbejjed lokali, l-imbejjed li jsiru ġewwa Malta u ġewwa Għawdex, però dawn ikunu imbejjed biex ngħidu hekk ta' kwalità għolja. Għaldaqstant, dina ġonġu tkompli mal-politika tal-gvern fejn qegħdin namlu sforz u sforz qawwi sabiex nippromovu il-prodotti lokali bħalma qegħdin namlu anke bil-politika l-ġdida dwar l-agrikoltura b'diversi inizjattivi oħra sabiex dejjem inħajru lill-konsumaturi kemm Maltin kemm Awċin kif ukoll dak li jiġu żaruna sabiex jippruvaw u jixtru dak li huwa Malti. U proprju din il-kampanja qiegħda tiffoka fuq dan, qiegħda tiffoka fuq id-dok Malta u d-dog gozo kif ukoll l-IGT gżejjer Maltin u x'ifissru dawn it-termini, x'ifisser meta inti tixtri fl-ixkun imbit li jkun dok. Xi fisser meta tixtri fl-ixkun imbit li jkun IGT. Sabiex b'dan il-mod inkun nistgħu ninformaw u nedukaw il-konsumaturi u fl-aħħar mill-aħħar japprezzaw ukoll il-bontà it-tjubija tal-prodotti f'dak il-każ tal-imbit lokali. Aħna bħala Maltin għandna jien idwek eċċellenza fejn itħolli imba tagħna, ġifieri għandna imba li hija pjuttost iżgħar minn imba barranija però mbagħad tagħti kwalità ta' imbit li tkun ta' klassi għolja kif anke ċċennajt għalija inti. Meta nsibu dok u IGT, mela aħna nixtru fi xkun imbit aħna Malti Awċi u ħa naraw dawn iż-żewġ termini, għal xi xkun qed jirreferu, x'inhi t-tifsira tagħhom? Ekku, mela bażikament nistgħu naqsmu l-imbejjed lokali fit tliet kategoriji. Għanna il-wine table li huwa imbit li l-għawa dok kol anqas IGT. Dan huwa imbit fejn għandu standards minimi li kunu kol regolati minn regoli internazzjonali. Però dan l-imbit li jkun wine table jiġifieri li ħafna drabi jintuża għat-tissjir ikollu għeneb jkun magħmul minn għeneb li jkun ġej jew anke imbit li jkun ġej minn pajjiżi differenti. Però ikun bottiljat ukoll kif ikun indikati, ġifieri il-wine table huwa dak l-imbit li nużaw ħafna drabi għal mat-tessir tal-ikel li għaliex fil-waqt li jkun imbit tajjeb biex jiġi konsmat, però ma jkunx biex ngħidu hekk irfinat ma jkunx ġej minn emba waħda, ma jkunx ġej minn territorju wieħed, iżda jista' jkun imħallat minn diversi territorji mhux bil-fors li jkun ġej ukoll minn territorju ġewwa Malta. Però mbagħad għandna dawk l-imbejjed li jkun hemm miktub fuqhom ikollhom it-tikketta biex ngħidu hekk IGT tkun normalment tikketta ħadra li tkun qiegħda fuq il-fliskun tal-imbit u IGT tfisser indikazzjoni ġeografika tipika u hemmhekk imbagħad nibdew naraw ir-rabta bejn it-territorju u l-imbit. Allura imbit IGT Maltese Islands, ġifieri IGT Gżejjer Maltin, jassigura illi dan l-imbit ġej kollu minn ġewwa l-Gżejjer Maltin u dan ukoll ifisser li jinżammet kwota ta' produzzjoni li anzi tissigura il-karattru tal-imbit li jsir minn ġewwa l-Gżejjer Maltin il-karattru tar-raba jibda joħroġ ukoll ġewwa dan l-imbit. U hawnhekk nibdew naraw mbagħad meta ikollok fl-ixkun imbit bit-tikketta IGT nibdew naraw aktar restrizzjonijiet fil-produzzjoni tal-imbit, jiġifieri anke n-numru ta' nqud għeneb li tista' tieħu minn dielja u limitazzjoni wkoll f'kemm tista' tiżra u tikkultiva dwieli ġewwa din ir-raba sabiex tibda wkoll tieħu mbagħad il-kwalità minn dik id-dielja. Mbagħad immorru għal pass li jmiss
li jkun l-aktar imbejt biex ngħidu hekk ta' kwalità għolja u proprju dan jinqasam f'żewġ kategoriji li għandna ġewwa Malta, għandna l-imbejt Dok Malta u l-imbejt Dok Gozo. Issa Dok, xi tfisser Dok? Dok tfisser. Issa pereżempju Malta u Gozo ħansibuha miktuba fuq il-fliskun, ġifi tkun miktuba. Issa meta tgħidu Dok tara ħafna mbejt anke f'supermarkets ikollhom Dok, meta tkun barra nikun bis-si il-tira ċew xek. Malta tinkiteb Dok. Ekku, mela, dok huma numru ta' restrizzjonijiet u regolamenti sabiex l-imbit ikun ta' kwalità għolja bħalma Malta għandna Dok Malta u Dok Għawdex pajjiżi oħrajn bħal Franza, l-Italja, pajjiżi oħrajn Ewropej għandhom l-istess Dok ovvjament skont ix-kejja u si, ovvjament skont il-lingwa tagħhom, però dan jfisser li l-imbit ikun marbut mat-territorju, li hemm bad tkun marbuta mat-territorju propju dok tfisser denominazzjoni ta' oriġini kkontrollata. U hawnhekk nibdew naraw mbagħad kif f'Malta għandna id-Dok Malta li huwa imbit li jkun ġej mit-territorju Malti, ġifieri minn gżira Maltija, u d-dok tfisser li l-imbit li jkun prodott minn dawn minn dan l-għeneb ikun marbut mat-territorju ta' Malta, ikun hemm kwota biex ngħidu hekk fuq l-ammont ta' għeneb li tista' tieħu tikkultiva mid-dilja u hawnhekk nibdew naraw mbagħad mhux il-kwantità ta' għeneb li tik id-dilja iżda l-kwalità għaldaqstant il-produttur ta' dwieli li jillimita d-dilja tiegħu sabiex tipproduċi ammont żgħir u kkontrollat ta' għeneb u dan sabiex l-enerġija kollha tad-dilja tmur f'dallan u għeneb f'dallan mont ta' għeneb ħalli toħroġ aktar il-kwalità fl-emba. U bħalma għandna d-dok Malta għandna d-dok Għawdex l-istess ħaġa, però l-imbit ikun mbagħad marbut mat-territorju Għawdex. U għaldaqstant hawnhekk nibdew naraw l-imbejjet lokali li huma ta' kwalità, l-imbejjet lokali li huma marbuta mat-territorju, l-imbejjet lokali li qegħdin jiksbu anke suċċessi f'kompetizzjonijiet ma' imbejjet barra minn Malta. Għaldaqstant, aħna wkoll bħala gvern iridu dejjem nippromuovu dak li huwa lokali u hawnhekk inħeġġeġ ukoll is-semmija tagħna sabiex jikkonsmaw ovvjament prodotti lokali u f'dan il-każ wieħed illum normalment aħna meta nkunu forsi sejrin għan xi ħadd iridu nieħdu xi rigal żermana nieħdu fl-ixkun imbit u forsi kien hemm il-mentalità li isma' tieħu fl-ixkun imbit barrani biex tur li isma' dan huwa fl-ixkun ta' kwalità. Illum għandna imbejjet lokali li huma ta' kwalità għolja id-Dok Malta, Dok Gozo, jiġifieri meta wieħed ikun anke sejjer jixtri fl-ixkun imbit, jinnota dawn it-tikketti, normalment id-Dok Malta jew Dok Għawdex tkun tikketta banderol safra fil-waqt li l-IGT ikun banderol ħadra. Wieħed ma jrix importanti li ma jrix jitfixkel ma takketta oħrajn. Normalment issib ukoll tikketta roza, dik ma tfissirx li hija Dok Malta, Dok Gozo jew IGT gżir Maltin, però dik it-tikketta roza hija normalment li tħallas id-dazju t-taxxa fuq l-imbit, jiġifieri wieħed irid jiċċekkja t-tikketta sewwa skont il-kulur tagħha kif ukoll jara b'mod speċifiku jkun hemm miktub il-kelma Dok Malta jew Dok Gozo. Għaldaqstant wieħed imbagħad ikun jista' jagħmel għażla tiegħu għal l-imbit lokali, l-imbit li huwa ta' kwalità għolja. Oh, ħafna, ġifieri x'inti tikkumpara anke ma' pajjiżi oħra dejjem l-imbit tagħna jkun anke klassifikat fi klassjoli ta' ħafna u kif qed tajjeb inti tajjeb illi nibdew nidraw li meta mmorru nixtru l-imbit nażlu l-imbit lokali għaliex vera qed ikun produzzjoni mill-aħjar kwalità. U jkollok serħan il-moħli kif qal tajjeb anke ktajtu rigal jew ħadtu miegħek ħadd toħroġ ta' nies għax jiena ngħid fiex kun imbit jagħmellek l-ikla kompluta u jagħmellek l-ikla speċjali jekk tażin imbit ħażin jiena ngħid tal-li nħobb ħafna nimbit nitlef il-pjaċir kollu tal-ikla. U għalhekk anke nirrekomandaw li dak li jkun anke jekk jieħu dejjem jieħu bil-qies imma tazza nbit ħamra anke kif jgħidu nat-tobba dejjem tagħmel ġid importanti li bil-moderazzjoni. Mela il-kampanja Wines of Distinction, kem seldu madna li jina miftuħa minn novembru li għadda? Ekku, l-kampanja Wines of Distinction ser tkun għaddejja għal sentejn sħaħ, ġifiri kif għatta jepinti dinna ġiet varata f'novembru li għadda u ser għaddejja għal sentejn sħaħ u don propju sabiex nkomplu n-informaw li l-publiku
ħalli fl-ħar mill-ħar japprezzaw kol l-imbejjet lokali. L-iskop wara del-kampanja huwa sabiex inżidu il-konsum, inżidu l-apprezzament tal-imbejjet lokali u fl-ħar mill-ħar ukoll nassiguraw li l-bdiewa li ikabru id-dwieli l-bdiewa li edin f'dan il-qasam jihdu fair share ukoll tal-isforz u tal-ħidma tagħhom. Waldaqstant, se nkun qegħdin nagħmlu numru ta' kampanji bħal proprju li qegħdin nagħmlu issa, qegħdin ninformaw l-issemmija tagħna ta' One, se nkun qegħdin nagħmlu numru wkoll ta' intervisti anke fuq programmi televiżivi oħrajn, numru ta' reklami, numru anke ta' billboards kif forsi tistgħu tinnotaw ġewwa t-toroq tagħna u dan proprju sabiex nkomplu nqajmu kuxjenza dwar il-kwalità tal-inbit lokali, dwar il-kwalità tal-emba li fl-ħar mill-aħħar qed tiġi produced fl-ħar tagħna u x'hemm miżbaħ ngħid jiena li l-popolazzjoni tagħna, l-popolazzjoni u ċ-ċittadini lokali tagħna jikkun smaw u jagħtu preferenza lil prodott Malti. Din hija importanti ferm kemm għaliex fl-aħħar mill-aħħar hija sens ta' prideness li inti tkun tikkonsma daklu lokali u daklu ta' kwalità lokali u fl-istess ħin inkomplu ngħinu u nimmuttaw il-qoddim settur tal-bidja ġewwa pajjiżna settur li dejjem jaffront ovvjament diffikultajiet tiegħu speċjalment mill-prodotti li minn barra u għadaqstant u għad mirtana li ninformaw issa lill-poplu tagħna bil-kwalità u bit-tjubija tal-prodott lokali sabiex ovvjament dejjem insostnu dak li huwa ta' Malta dak li huwa ta' Għawdex. Segretarju parlamentari, grazzi ħafna anke lil dawk li forsi għandhom m'għandhomx industrija tal-imbit tat-tasir, però naf ħafna nies ġodjar li anke għandhom dik l-imprenditura żgħira. Ma jagħtawx qalbhom illum anke hemm kas joffri courses biex inti taraf x'inhu l-imbit u kif taħdmu anke kif taref l-emba, jiġifieri dak li jkun m'għandux jaqta' qalbu u naturalment anke mill-Ministeru ħassibu ħafna jnuna anke biex tibdew tipproduċu l-imbit mhux biss għalikom imma wkoll kif tibda industrija, kif inti tista' tibda anka kumpanija tijak, ġifiri, illum għaw ħafna f'għajnuna f'dan is-sens. Grazzi ħafna, segretarju parlamentari. Grazzi li. Grazzi ħafna. Ħana dwal ftit riklami, mnaw ftit ħini ħol il-program aħna prezentat.